Mijiet ta' membri tal-Kunsill Ġenerali njoraw il-block vote laqasmu n-nies ta' Idrien Delija u għażlu n-nies li jirrappreżentaw fazzjonijiet oħra fil-Partit Nazzjonalista. Anke jekk numru ta' nies ta' Delija kienu eletti fl-eżekuttiv, b'mod partikolari dawk li għandhom sem importanti fil-medja, ir-riżultat juri li l-Partit Nazzjonalista baqa' maqsum minn nofs, kif wara kollox wara r-riżultat bejn Censu Gallia u Kristi De Bono. B'imkejjen fid-Dar Ċentrali jsostnu li kollox jindika li Delija ftit li xejn għamel avvanz minn meta nħatar kap. Nies bħal Censu Gallia li Delija ma ridux fl-eżekuttiv kien elett b'531 vot, filwaqt li oħrajn bħal Norman Vella u Michael Fenekadami ġabu mijiet ta' voti anke jekk il-kunsilliera nataw direzzjoni biex ma jivvotawlhomx. Dawn ġabu mijiet iktar ta' voti minn xi ħadd bħal Alex Manjon li kien fil-block vote ta' Delija. Norman Vella uża l-Facebook biex irringrazzja l dawk li vvotawlu u njaraw il-block vote u wara li nnota kif din it-tielet elezzjoni li kontesta u ma telax għalli xorta kuntent. Malar kitbulu n-nies u qalulu li hu kien fil-block vote liħor u Vella wieġeb billi qal li l-uniku block vote li rajt ismi fuqu ma tqassamx fl-idejn imma sar biex jintbagħat lill-gazzetti. Akkuża oħra fil-konfront tan-nies ta' Delija.